Il-Gvern fetaħ il-proċess ta' konsultazzjoni pubblika dwar ir-riforma li qed tiġi proposta fil-liġi tal-ippjanar u beda kampanja ta' informazzjoni f'dan ir-rigward. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-binja tal-Parlament, il-kap tas segretarjat tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru Mark Malija qal li bħala parti mill-konsultazzjoni pubblika qed jiġu pubblikati l-abbozz li indirizza l-att prinċipali tal-Awtorità tal-Ippjanar u dak dwar l-att ta' Tribunal dwar l-appelli, kif ukoll l-avviż legali dwar ir-regolarizzazzjoni u dak dwar il-konċessjoni, brabta ma' żvilupp illegali li ilhom għal diversi snin. Il-Kurunell Malija ħabbar li l-Prim Ministru Roberta Bela ħatar sottokumitat biex jarbel il-femiet tal-pubbliku f'din il-konsultazzjoni. Qal li s-sottokumitat sa jkun immexxi minnu. Il-grupp ta' ħidma sa jkun magħmul ukoll mid-deputat Prim Ministru Ian Borg, mill-Ministri Owen Bonnici, Clint Camilleri, Mirjam Dalli u Jonathan Attart u mis-Segretarju Permanenti Ewlieni Tony Sultana u s-Segretarju tal-Kabinett Ryan Spanjol, il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar Johan Buttigieg u l-Osservatur tal-Grupp u Dr. Jessica Dalli intażlet bħala segretarju tal-Komitat. Se niltaqgħu wkoll ma' diversi għaqdiet sabiex nifhmu il-konsens tagħhom jekk għandhom xi feedback, nisimgħu u nispjegaw dak kollu li aħna għandna fl-abbozz li aħna fil-fehma li huma fl-aħjar interess ta' pajjiżna, taċ ċittadini Maltin u għawċin, ħalli sussegwentament meta jkollna l-feedback kollu mill-poplu kollu u anke minn dawn l-għaqdiet nerġgħu npoġġu bil-qiegħda bħala sottokumitat mal-esperti tekniċi sabiex nevalwaw dak kollu li ġie sottomess. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar għamela ċara li kull applikazzjoni għal regolarizzazzjoni jew konċessjoni sa tiġi assessjata skont il-kriterji li hemm fl-avviżi legali. Konċessjoni l-awtorità qed taċċetta li inti tista' tuża dak il-post mingħajr ma tieħu azzjoni diretta kontra dik l-irregolarità. Imma ma tistax b'xi mod tkabbar magħha jew inkella tagħmel illegalità oħra. Għal dawk li ilhom iktar minn 30 sena, allura għal 1994 għal dak li huma barra miż-żona tal-iżvilupp, hemmhekk daw wieħed jista' jġib regolarizzazzjoni. Għal rigward ta' dak li huwa within the development zone, is-sena l-annu tar-regolarizzazzjoni ħajibqa' kif inhu llum tal-2016. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Ippjanar Clint Camilleri qal li l-emendi proposti saru wara studju brieda tajba u biex il-pajjiż ikollu sistema aktar effiċjenti u ġusta. Il-konsultazzjoni pubblika tagħlaq il-ħadd 7 ta' Settembru.